Kull sena, tnejn minn kull ħames imwiet f'pajjiżna huma riżultat ta' mard tal-qalb. Minn tarif parlamentari jirriżulta li bejn Jannar u Lulju tas-sena l-oħra, 515 persuna kawża ta' mard tal-qalb. Il-kardjologu Robert Xwireb spjega kif dawn l-imwiet huma verament ta' dieqa e kif jistgħu jiġu evitati. U qal li l-attakki tal-qalb huma l-aktar komplikazzjonijiet komuni f'mard kardiovaskulari. Nafu minn State of the Health EU Statistics li joħorġu kull sena li l-kawża prinċipali tal-imwiet ġo pajjiżna kull sena hija mard kardiovaskulari. Principalment il-mard tal-qalb fejn jidħol il-coronary heart disease, jiġifieri djuq tal-arterji tal-qalb, dak li ngħidulhom attakki tal-qalb. U assostna li raġunijiet ewlenin wara dawn l-imwiet huma dieta li tifoka ħafna fuq il-karbohidrati u nuqqas ta' eżerċizzju li huma komuni fis-soċjetà Maltija. Apparti minn hekk fihem li t-tipjib għadu komuni minkejja diversi kampanji ta' edukazzjoni dwar l-effetti li jħalli. Minkejja dan il-kardjologu qal li n-numri ta' mwiet f'pajjiżna marbuta mal-mar tal-qalb qegħdin jonqsu matul iż-żmien. Dan l-aħħar 20 sena naqqasna l-imwiet mill-mar tal-qalb bil-50%. Iva, bil-50% fl-aħħar 20 sena. Kawża prinċipali hija għax qed nagħtu kura ħafna ħjar għal mard tal-qalb. Intant jibqa l-appell biex il-Maltin jagħmlu dak kollu li jistgħu biex iħarsu saħħithom. Huwa importanti daw kollha li qegħdin jiffollowjawna llum li jagħmlu check-ups regolarment. Jaraw il-pressjoni, jaraw il-sokkor, jaraw il-kolesterol, jaraw il-pis tagħhom u jekk dawn mhumiex qegħdin normali, jieħdu l-kura li hemm bżonn, jibdew billi jagħmlu d-dieta, jibdew billi jagħmlu eżerċizzju, jieħdu l-mediċini. U jkomplu jiċċekkjaw regolarment biex iżommu dawn il-fatturi taħt kontroll.